Turiżmu ta' kwalità imsejjes fuq il-kultura, l-istorja u l-identità Maltija jinsab fil-qalba tal-inizjattiva li qed jippromovi Konrad Neil Gatt. B'approċċ personalizzat u professjonali, Gatt qed joffri esperjenza unika fejn il-viżitaturi mhux biss iżuru Malta imma jgħixuha bir-rikkezzi li jsawruha. L-esperjenza tibda mill-eruq stess tal-preistorja Maltija. Skont sejbiet arkeoloġiċi li għadhom qed jiġu studjati, fosthom il-fdalijiet misjuba fil-mellieħa, l-istorja ta' Malta qed titqies li tmur lura 1000 sena oħra, aktar milli kien maħsub qabel. Dan ifisser li ċ-ċiviltà f'Malta mhux biss testendi ferm lura fi żmien, iżda f'termini kronoloġiċi taqbes l-istorja taċ-Ċina b'madwar 500 sena. Fatt li jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna fost l-eqdem abitazzjonijiet umani fid-dinja. Bħala gwida dedikat, Konrad Neil Gatt idawwar lill-viżitaturi madwar il-Gżejjer Maltin u jwassalhom fuq il-Malta Heritage Trail, il-mappa kulturali li taqqad siti storiċi ewlenin fi vjaġġ wieħed kontinwu. Din it-triq kulturali tieħu lill-viżitaturi minn templi preistoriċi għal bliet imdawrin biswar, minn knejjes u palazzi għall irħula tradizzjonali u minn wirt li jmur lura eluf ta' snin sa' Malta kontemporanja. Tul it-triq, il-viżitaturi mhux biss jitalmu dwar l-istorja, iżda jkollhom iċ-ċans li jgawdu l-pajsaġġ naturali Malti. L-inizjattiva tinkludi wkoll servizz komplett mill-għajnuna fit-tfassil ta' titjiriet għal għażla ta' siti għal kampijiet sa' rakkomandazzjonijiet ta' barijiet, ħwienet u ristoranti lokali. Dan kollu jassigura esperjenza organizzata, sostenibbli u mfassla fuq kwalità mhux kwantità. Krejajna l-logo tal-Malta Heritage Trail. Fejn ukoll is-salib ta' Malti jew tal-Kavallieri, il-ħaġa li ħammorru lura fil-żmien, jiġifieri anti-clockwise, u tip ta' graffiti li nsibu kemm ġewwa templi neolitiċi, kif ukoll pereżempju ġewwa l-Poġġew, u l-idea hija kif qed ngħidu, li inti pereżempju żort il-fortifikazzjonijiet qaqqad biċċa mill-medalja. Jekk żort il-torrijiet kollha ta' Malta qaqqad biċċa oħra l-medalja. Jekk żort il-UNESCO World Heritage Sites qaqqad biċċa oħra. Finalment taqqad biċċa tkun żort is-siti kollha u ikollok fl-aħħar mill-aħħar medalja bil-logo ta' dan il-kunċett. Gatt jemmen li turiżmu għandu jservi bħala mezz biex jiżdied ir-rispett lejn il-wirt kulturali Malti filwaqt li jattira viżitaturi li jfittxu għarfien, awtentiċità u esperjenza li ma bħala.